Is-sibt il-kampanja kontra l-kaċċa fir-rebbija marret fl-ikbar lokalità f'Malta. F'Birkirkara il-kellim tal-kampanja Mark Sultana qal li f'din il-lokalità rridu jwasslu 3 messaġġi. Fosthom il-kaċċaturi mhumiex dawk li din jippruvaw jagħtu d-dera li huma. Sostna li tul l-aħħar snin kien hemm reati kriminali mill-kaċċaturi. Żied jgħid ukoll li dan ir-referendum mhux se jwassal biex attivitajiet oħra jiġu aboliti kompletament u biex isostni l-argumenti jew ikkwota argumenti tal-imħallef emeritu Giovanni Bonello. Mark Sultana sostna wkoll il-kampanja tal-Le hija waħda pożittiva dan għax tagħti lura l-pajjiż lil niesu kif ukoll tagħti ċ-ċans lil safar jemigraw u jmorru lura fejn jistgħu jirriproduċu. Intant l-organizzazzjoni Shout qalet li f'Birkirkara attivisti tagħha kienu abbużati verbalment minn kaċċaturi u li l-fuljetti tagħhom ingħataw in-nar quddiem il-Knisja. Qalu li kaċċatur resaq fuq attivista u abbuża verbalment u żiedu kif minkejja li kien hemm min jipprova jikkalma s-sitwazzjoni din it-tfajla soffrit minn xokk qawwi. Mark Sultana qal li n-nies għandhom ikunu liberi biex jiddiskutu din il-kwistjoni mingħajr biża' u intimidazzjoni.